Okkażjoni unika u importanti, ftehim storiku, nifs qawwi għal kull min jaħdem fil-Parlament. Hekk iddeskriva l-ftehim kollettiv ġdid bejn il-Parlament u l-General Workers Union l-Speaker Angelo Farrugia waqt l-iffirmar ta' dan il-ftehim. F'kummenti ma' Net News, Angelo Farrugia saħaq li kull min jaħdem fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż għandu għalfejn iħares il-qudiem b'dan il-pakkett li jirrappreżenta drittijiet tal-ħaddiema u tissaħħaħ din l-entità awtonoma biex timxi l-qudiem. Kull min jaħdem dan il-Parlament, ovvjament għandu jiġi rikonoxxut mhux biss ix-xogħol, imma anka l-ħinijiet li huma strambi fejn ovvjament ħaddiem oħra li jaħdmu f'entitajiet oħra, apparti wkoll id-dedikazzjoni enormi li kull min jaħdem hawnhekk bil-fors jidħol dak l-ambjent. U allura jiġi rikonoxxut kemm dak ix-xogħol, jiġi rikonoxxut biss bħala salarju imma wkoll bħala performance u dak li għandu x'jaqsam ma' dedikazzjoni, riċerka, eċetera. U allura dan huwa ftehim storiku biex ngħidu hekk. Tant ħanna fih, nirringrazzja Clerk of the House li xikluna l-Union, General Union, il-rappreżentanti tagħha u l-ħaddiema tiegħi li ma kienx ftehim li badna għamilnieh imma ħadna xhur ta' xhur u fl-aħħar wasanna biex ikun ta' eżempju mhux biss ta' kuraġġ għal min qed jaħdem hawnhekk, imma anka min kollu quddiem jitħajjar jidħol hawnhekk biex jaħdem fil-Parlament f'kwalinkwa tip ta' gradi li hawnhekk, ġifi kemm minnaħa ta' segretarjat, kemm minnaħa ta' research analyst, kemm minnaħa ta' finanzi, kemm minnaħa ta' amministrazzjoni u anke minnaħa tal-Clerk of the House biex flimkien dejjem ikonna l-effiċjenza ta' istituzzjoni li hija awtonoma. Allura ma tiddependix u laqqas hija kkundizzjonata minn naħa jew oħra tal-partiti politiċi. Kien Kutajjer, Net News.